Il-mexxejja taż-żewġ partiti politiċi ewlenin f'pajjiżna jaqblu li għandhom isiru laqgħat bejniethom kull xahrejn. Dan ħareġ waqt laqgħa li t-tnejn wara n-nofsinhar saret fid-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Dawn il-laqgħat se jibdew isiru malli l-amministrazzjoni l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista tkun eletta. Joseph Muscat żied jgħid li dan il-ftehim ta' kollaborazzjoni bejn il-partiti ħadem tajjeb waqt kampanja elettorali u b'hekk m'għandux ikun diffiċli li dan jaħdem waqt il-leġislatura. Iddeċidejna li darba kull xahrejn nibdew niltaqgħu jiena u mill-frattemp dan l-intervall la darba l-Partit Nazzjonalista jkollu l-amministrazzjoni tiegħu in place ħad bdew isiru laqgħat regolari bejn delegazzjonijiet għoljin min-naħa tal-Labour Party ma' delegazzjonijiet għoljin min-naħa tal-Partit Nazzjonalista b'aġenda ċara ħafna. Waqt din iż-żjara ż-żewġ kapijiet tal-partiti talbu għal klima politika aktar rilassata u qablu li l-midja tal-partiti għandha tkun aktar diċenti lejn xulxin. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li dan huwa l-mod ta' kif għandha ssir politika. Huwa fakkar fi żmien fejn kemm hu kif ukoll Joseph Muscat kienu membri tal-Parlament Ewropew fejn id-delegazzjoni kollha Maltija kien ikollhom laqgħa kull xahar. Busuttil tkellem ukoll dwar l-irwol tal-midja u qal li fejn tidħol il-midja hemm ħafna xi jsir biex nikkalmaw il-klima politika. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru semma l-irwol essenzjali tal-President tar-Repubblika u li bħala kap tal-Istat jitlob li jsir konsultazzjoni istituzzjonali b'mod separati mal-Gvern u mal-Oppożizzjoni. Iż-żjara tal-Prim Ministru fid-Dar ċentrali hija waħda reċiproka min-naħa ta' Joseph Muscat wara iż-żjara li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-ġimgħa li għaddiet.